Dan tmiem il-ġimgħa wieħed ferm importanti għal ġejrejja ta' żwiemel. Bdiet tintuża il-korsa l-ġdida tal-Marsa, korsa tal-aqwa livell. Il-ħtieġa għal korsa ġdida għat-tiġrijiet ta' żwiemel ilha tinħassew mis-sidien l-isportivi u d-dilettanti u għalhekk kienet xewqa li issa saret realtà. Il-korsa l-ġdida ġiet iddisinjata mill-perit Edwin Mintoff taħt il-gwida tal-perit internazzjonali Lars Sandstorm, magħruf għal bosta proġetti simili partikolarment fl-Iżvezja. Il-korsa twila kilometru se topera fuq sistema ta' single elevation li mhux biss iżżid il-veloċità u l-ispettaklu tat-tiġrijiet, iżda wkoll toffri ambjent aktar sikura żwiemel. Ix-xogħlijiet jinkludu tħejjija ta' diversi ġwiebi u kalverts li mhux biss jipprevjenu li l-ilma jinżamm fuq il-korsa, iżda wkoll jippermettu l-preservazzjoni ta' 2 miljun litru ilma. Wieħed mill-elementi l-aktar importanti ta' din il-korsa hija l-karreġġjata interna għat-taħriġ li tkejjel 7 metri wisa'. Il-korsa interna qed tiġi magħmra b'dawl ġdid li joffri soluzzjoni aħjar għal dawk li ħarġu f'ħinijiet tard u ġew imqiegħda wkoll cables bħala preparazzjoni għad-dawl il-ġdid li se jiġi installat fil-korsa prinċipali. Fil-ġimgħat li ġejjin se jitpoġġew diversi apparati diġitali ġodda fosthom big screen, sistemi ta' lasers biex jgħinu fis-sistema tal-photo finish u joffru preċiżjoni akbar fil-kejl tal-ħin kif ukoll monitors u tagħmir ieħor li jassisti lis-sidien u l-isportivi għal diversi skopijiet. Fis-sfond tal-aħħar tħejjiet li kienu għaddejja sabiex tibda l-ewwel ġirja f'din il-korsa l-ġdida, Meg Zammit, kap eżekuttiv ta' Ekwistri Malta, innota li dan hu investiment xieraq b'riżq dawk li jippratikaw l-isport tal-ġiri ta' żwiemel. Il-fatt li hija korsa fast, korsa attraenti, korsa li ħatkun qed tpaxxi mhux biss l-isportivi Maltin, iżda se tkun ukoll tista' tatratta kompetizzjonijiet internazzjonali fejn se nkunu qegħdin anke s-sena d-dieħla naspiraw u nospitaw mondjali tal-amateurs li finalment jista' jiftaħ bibien għal aktar opportunitajiet għall-isportivi Maltin. One News tkellem ukoll ma' ġerrej ta' żwiemel li nnota kif dan l-investiment se jkun qed ikabbar l-interess f'din id-dixxiplina sportiva. Li bħala ġerrej taffettwani għax inti qed taħdem f'ambjent aħjar, biss l-owners qed itħeġġiġhom biex iġibu żwiemel ta' kwalità iktar. Jekk ikun hawn l-art tajba żwiemel ħajjiġu iktar tajbin u dak li jkun jagħmel iktar kuraġġ jixxi iktar żwiemel u jinvesti iktar.